Kwart ta' daw kollha eliġibbli għal vot fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ta' 10 ta' Marzu għadhom ma ġabrux il-vot tagħhom. Dawn jammontaw għal 51,150 persuna. Nhar il-ġimgħa li għadda kienet l-aħħar ġurnata meta l-Pulizija qasmu l-voti fil-lokalitajiet rispettivi. One News ħar-reazzjoni tal-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinżot Soppardi. Fl-10 ta' Marzu, kull min huwa mistieden biex jivvota għal kunsilli lokali għandu ċans jesprimi l-fema tiegħu. Se jingħata vuċi. Biex twassal dik il-vuċi għandek bżonn li tiġbor id-dokument tal-vot. Biex tivvota fl-10 ta' Marzu, hemm bżonn li jkollok dokument tal-vot biex tivvota għal kunsill lokali fil-lokalità tiegħek. Numru sostanzjali sfortunatament għadhom ma ġabrux dak id-dokument tal-vot. Min ma jġborx id-dokument tal-vot se jkun qed iċaħħad lilu nnifsu milli jesprimi dritt tal-vot tiegħu. U għalhekk l-appell tagħna li minn nhar l-erba' mill-assess tal-Pulizija kull elettur li qatt m'għandux id-dokument tal-vot għandu jmur fl-assa tal-Pulizija jew fil-Kunsill Lokali skont il-każ fil-lokalità tiegħu biex minn hemmhekk jiġbor il-dokument tal-vot billi imur hu personalment u jippreżenta wkoll il-karta tal-identità.